Mela, Kalamita ikompli dejjem aktar mistiedna biex niddiskutu magħhom suġġetti varji minn ħaġa għall-oħra. Sadantant jiena dejjem nibqa' inħeġġiġkom biex kemm jista' jkun dawk li għadhom ma tawx id-donazzjoni tagħhom ta' 10 euro iċemplu fuq dak in-numru li dejjem qegħdin tarawh jidher fuq l-iskreens tagħna biex kemm jista' jkunu vera ngħinu lil dawn it-tfal. Qegħdin nippuxjaw vera din il-ġimgħa naqra aktar mis-soltu peress li din il-ġimgħa tagħlaq il-kampanja. Intant miegħi fl-istudio s'issa għadu kemm ingħaqad Kejn Said. Kejn, insellimlek. Insellimlek Veronika, Tiziana, nsellimilha wkoll, insellem lit-tim kollu wara Kalamita u lit-telespettaturi kollha. Biex l-ewwel darba illi inti ġejt fil-programmi tagħna biex niddiskutu mat-telespettaturi tagħna li jkunu qegħdin jarawna ir-responsabbiltà fejn jidħol il-lob in ġenerali. Fil-fatt operaturi tal-lob tal-ażart online huma obbligati illi jimplementaw l-għodot tal-lob tal-ażart responsabbli. Iva, dak li nsejħulhom bl-Ingliż iGaming operators jew inkella l-iGaming companies hawn Malta skont il-liċenzja li huma jħaddnu mal-awtorità Maltija għall-lob mal-Malta Gaming Authority iva huma obbligati li jipprovdu dak li aħna nsejħulhom RG Tools, Responsible Gaming Tools. Dawn huma għodda fatturi li jipproteġu lill-ġukatur billi jipprovdu ambjent sigur, ġust, u kemm jista' jkun li l-ġukatur jkun komdu jilgħab fih. Importanti immens li dejjem nirrepetiha li l-ġukatur għandu jilgħab b'responsabbiltà. X'jiġifieri responsabbiltà? Responsabbiltà tfisser li il-ġukatur ikollu kontroll tal-finanzi tiegħu. Jiġifieri kemm jista' jkun ma jaqbiss dik il-famuża linja tal-kontroll fejn jidħol il-budget tiegħu. U kif ukoll il-ħin. Importanti li l-ġukatur ikollu kontroll fuq il-ħin. Iva, biex immur lura l-mistoqsija tiegħek, Veronika, l-operatur huwa obbligat li jipprovdi dawn il-fatturi fosthom għandek għodot diġitali ta' esklużjoni fejn il-ġukatur tingħatalu l-għażla li jeskludi lilu nnifsu minn dak il-lob taħdik il-gambling website li jkun qed jilgħab fiha, għandek limiti fuq id-depositu, deposit limits, għandek limiti fuq il-ħin, time limits, u għandek ukoll dawk li nsejħulhom il-breaks biex it-telespettaturi ifhamuni jew jifhmuni fejn il-ġukatur ikun għaddej qed jilgħab u importanti li jkollu dawk it-timeouts mill-logħba. Dan kollu nerġa' ngħid ikopri l-ġukatur taħt l-umbrella ta' responsabbiltà Veronika. Dieda tajba Kejn għaliex dak li jkun forsi kif qed tgħid inti ma jkunx bniedem kapaċi li jirregola l-finanzi tiegħu jew jirregola l-ħin tiegħu. Inti tagħmel dal-programm li forsi wara nofsija pop tieqaf. U x'hekk fi kliem sempliċi biex jifhmuna n-nies. Ekku, għodot diġitali Veronika, ġifieri inti qed tgħin lilek innifsek tkun aktar responsabbli permezz ta' dawn l-għodot li huma parti integrali wara kollox mill-liċenzja tal-operatur. Ekku. Is-sinifikat tal-liċenzja riġor miegħu wkoll diversi miżuri. X'inhu huma uħud minn dawn il-miżuri biex tispjega ftit ukoll it-telespettaturi tagħna? Iva, għandek l-ewwel ħaġa importanti li ngħidu li għandek il-miżura fejn il-ġukatur għandu l-finanzi tiegħu qed jiġu protetti. Mela inti irid ikun hemm distinzjoni bil-fors bejn il-fond tal-ġukatur u l-fond operattiv tal-operatur. Jiġifieri irid ikun hemm dik id-distinzjoni. Barra minn hekk irid ikun hemm ukoll sigurtà fit-transazzjonijiet li jkunu qegħdin isiru. Jiġifieri fid-depożiti u anke meta l-ġukatur jiġi biex jiġbed il-rebħ tiegħu, il-flus tiegħu. Llum il-ġurnata t-teknoloġija avvanzat jużaw metodi ta' encryption jgħidulhom biex dawn il-fatturi jkunu regolarizzati u siguri. Imbagħad għandek importanti immens li l-lob ikun qed jiġi attwat b'mod ġust, qed jiġi provdud b'mod ġust hawnhekk nsemmu l-kelma bl-Ingliż randomness.
hemm kumpaniji operaturi jużaw random number generators kemm jista' jkun biex ma jkun hemm l-ebda abbuż min-naħa tal-operatur permezz tal-logħob biex imur l-operatur minn fuq il-ġukatur. Jiġifieri jrid ikun hemm safety u fairness kif qed tgħid tajjeb ħafna inti. Dawn huma kollha miżuri. Miżuri oħra qed tiġini f'moħħi eżempju li inti għandek il-ġukatur għandu jkollu rikors legali, ġifieri inti għandek il-ġukatur li għandu l-ment ma' operatur u juża l-awtorità Maltija l-lob bħala intermedjarju, bħala medjatur, ġifieri bħala middle person biex niftehmu, il-ġukatur jilmenta mal-awtorità u l-awtorità tara li isma' l-operatur qiegħed jimxi b'mod fair, ġifieri jekk inti għandek ġukatur li eskluda lilu nnifsu għal ammont ta' żmien minn ma' operatur. Inti jekk l-operatur l-għada tal-esklużjoni ħajbatlu korrespondenza biex iħajru jilgħab, hemmhekk l-operatur ma tantx qiegħed jimxi b'mod ġust, allura hemmhekk l-awtorità tiġbed l-attenzjoni tal-operatur biex kemm jista' jkun tmexxih, tiddereġih fit-triq it-tajba. Dan huwa kollu parti integrali mill-liċenzjar, Veronika. Ma jekk ngħidu hekk das kemm naraw reklami mbagħad ta' diversi logħob fuq it-televiżjoni. Dawk differenti. Dawk differenti. Imma xorta narhom jien qegħdin iħajruk. Inti ir-reklamar ftit u mhux ftit kif u x'fatta li jidher fuq it-televiżjoni ta' marketing biex niftehmu hemm kumitat fl-Awtorità Maltija l-LOB, Communications Committee, fejn it's their bread and butter li jaraw li hemm fairness, hemm bilanċ u anke jindirizzaw ċertu elementi. Dawn ir-reklami kollha kif jista' jkun jindirizzaw dawn l-elementi jaraw li l-operaturi hemm bilanċ hemm bejniethom fir-reklamar u l-istess jaraw li il-settur qed jiġi regolarizzat b'mod ġust. Issa meta ngħidu kunċett ta' logħob responsabbli, logħob responsabbli, x'iri ngħidu mhux kollox huwa logħob? Importanti li konna qegħdin nitkellmu qabel l-intervista daw il-free games li inti xi kultant joħdulek ammont ta' ħin ukoll mill-ġurnata. Importanti li l-attività hawnhekk qed nitkellmu fuq il-logħob tal-azzard, l-attività ma tibdiex inti titfaħħa l-ewwel post f'ħajtek. Ekku, tikkontrolla għalek kważi il-ħajja normali tiegħek. U dan jottal kwalunkwe attività li aħna nagħmlu jiena nsemmi xi kultant ix-xogħol. Jekk inti x-xogħol titfgħu l-ewwel ħaġa f'ħajtek qabel il-familja qabel uliedek kif u x'fatta riperkussjonijiet ħajkollok aħseb wara attività bħal di li tkaxkar magħha riski finanzjarji kbar. Jiġifieri importanti li jkun hemm bilanċ, il-kelma bilanċ sabiħa mezz Veronika. Jekk persuna tħossa li għandha problema, kif tista' tagħmel użu mill-għajnuna li intom toffru allura? Iva. Għax hawn min jieħu jikkontrolla, hawn min kif qed tgħid inti għaddej riħ. Hawn ħafna persuni li jattwaw l-attività tal-logħob tal-azzard u jattwawha close to heart biex ngħidu, ġifieri daw id-delizzju tagħhom jieħdu pjaċir m'hemm xejn ħażin, l-importanti li nżommu kontroll. Jekk il-persuna teċċedi dak il-kontroll ġifieri taqbes il-limiti kollha, tiġi dara mal-ħajt finanzjarjament u hemm diversi riperkussjonijiet, l-importanti li l-persuni isma' tgħid jiena wasalt saw, jiena qed nammetti li għandi problema u jiena nammetti li għandi bżonn is-support. Il-fondazzjoni kif qed taraw fuq il-screens tagħkom tipprovdi linja ta' support 1777 mhux biss għal kull min hu vvizzjat imma anke għal min jixtieq xi punti ta' informazzjoni kif u x'fatta u għandna wkoll il-website tagħna www.rgf.org.mt fejn hemmhekk hemm l-opzjoni wkoll ta' chatline għaliex issib persuni fejn saħansitra jistħu isemmaw leħenhom fuq. Se ngħidlek naħseb dak kollox jibqa' konfidenzjali le? Dejjem il-konfidenzjalità hija assoluta, inħeġġeġ il-kull min jixtieq jagħmel kuntatt magħna juża dawk il-linja ta' support u n-numri 1777 u dejjem nirrepeti Veronika li id-dawl fl-aħħar tal-mina qiegħed hemm
u kapaċi jintlaħaq. Ekku, u jistgħu ċemplu anke forsi familjari li forsi jaraw illi xi ħadd mill-familja għandu bżonn ta' għajnuna, mhux il-vittma biss. Kollha l-importanti li min ikun għaddej mill-problematiċi jammetti miegħu innifsu li għandu għaddej minn problematiċi u li għandu bżonn is-support. Grazzi ħafna Kejn, nirringrazzjak ta' dil-nuna u dil-informazzjoni li dejjem tatina waqt il-programm Kalamita. Għanna naturalment se nkomplu għaddejjin b'aktar mistiedna wara din il-wafqa qasira.